Din hija l-istorja ta' kif int tista' tispiċċa vittma wkoll. L-10 ta' filgħodu u l-vittma tirċievi email mingħand il-bank tagħha. Jew almenu, hekk tidher. Irċivejt email mill-bank tiegħi li xi ħadd prova jaċċessa l-online banking tiegħi. F'din l-email kien hemm link biex ilu nkun nista' nbidel il-password. Iżda li ma jafx il-vittma u li min qed jibgħat l-email mhux veru. Il-vittma waqgħet fin-nasba. U issa tiklikja fuq il-link li jaħodha f'paġna li timita preċiżament lill-paġna tal-bank tagħha fejn isir l-online banking. Il-vittma tintalab iddaħħal id-dettalji personali tagħha, fosthom il-username u l-password kurrenti tagħha wkoll. Nisa l-qudiem il-website weħlet. U ma komplitsa biex nbidel il-password. Weħlet. Provajt nagħmel refresh imma xejn. U baċċa nbidel il-bank. Min dak jadek kifet li, was probably l-informazzjoni tijak għadak kif ġiet misruqa. Ignoranta, kemm inti ignoranta! Kemm inti ignoranta! Sinjur, dik l-email mhux vera kien ġejja minn għandna. Aħna ma nimbagħtux dan it-tip ta' komunikat permezz ta' email. Għandiex iċ-ċempel, kemm inti ignoranta! Kemm inti ignoranta! Il-ħmir, il-ħmir għajurina lik! Stupida, kemm min stupida! Biex wieħed jevita attak tal-phishing. Ftakar li inti tista' tispiċċa vittma wkoll. Shut up! Shut up! Ja azzu. Kemm inħobb nagħmel issess fuq PBS. Kemm inħobb nagħmel issess fuq PBS. Kemm inħobb nagħmel issess fuq PBS.